Nilqakom lura l-Flusek, infakarkom li għadna kif konnet nitkellmu ma' Suzanne Buttigieġ dwar informazzjoni rikjesta minn istituzzjonijiet finanzjarji qabel wieħed jagħmel investiment. Issa ser nagħtu ħarsa lejn il-swieq lokali u internazzjonali flimkien mal-missieden regolari tagħna Jemond Mizzi. Jemond, insellimlek mill-ġdid. Jemond, kif kien l-andament tas-suq lokali matul din il-ġimgħa? Kienet ġimgħa tajba, nafu li dal-aħħar kellna ftit ċaqliq fin-negattiv fis-suq lokali. Din il-ġimgħa kellna ġimgħa pożittiva fejn infatti disa mill-isħma negozjati żiedu fil-valur. L-indiċi żdied ftit anqas minn 0.3% u rajna żdied f'ċertu isħma illi kienu sostanzjali. Infatti jekk naraw il-Bank of Valletta li żdied 2.3% rajna wkoll BMIT żdied kważi 3%, żieda wkoll għall-Finbank ta' 5% u żieda l-Global Capital ta' 7%. Kenna l-International Hotel Investments li hija wieħed mill-akbar kumpanija fuq il-borża wkoll tiżdied b'4.5%. Rajna l-MIA li għal-ftit żmien kien ċeda anke s-sena l-oħra jiżdied kważi 1.5% u l-Malta Investments ukoll żieda ta' 4.4%. Il-Malta Post ukoll jiżdied 3% u l-PG jiżdied 2.78%. Kenna ħames isma li waqgħu fil-valur u daw kienu l-GO li ċedi 1.4%, l-HSBC ċedi 3.4%, kenna wkoll Mafre Middle Sea li ċedi 5.9%, l-Arestu Software li rajnieh anka din is-sena l-ġimgħa ta' qabel ukoll żidiet qawwijin, din il-ġimgħa jċedi 2.5%, u rajna Simmons Fassens Cisk ukoll tnaqqis ta' 3.5%. Minkejja li kenna din iż-żieda mill-bidu tas-sena l-indiċi tas-suq lokali għadu l-isfel ftit anqas minn 1%, kifatt bċertu isma ikollhom diġà ritmu pożittiv fosthom minkejja l-waqgħa ta' din il-ġimgħa l-Arestu Software illi għadu 6.5% il fuq u rajna wkoll il-Bank of Valletta mill-bidu tas-sena issa bi 2.8% ukoll il fuq. Rigward is-suq internazzjonali, rajna andament tajjeb matul din il-ġimgħa partikolarment fl-Amerika. X'ġi reġistrat? Ġimgħa tajba jidher ir-ritmu fis-suq Amerikani manka fis-swieq madwar id-dinja jew ħafna madwar id-dinja għadnet inżommu ritmu pożittiv. Infatti kemm fl-Amerika kif attint manka fl-Ewropa rajna l-indiċi jiżdiedu. Partikolarment fl-Amerika id-Dow Jones jiżdied aktar minn 1.6%, l-istess in-Nasdaq kważi 2%, l-S&P 500 jiżdied 1.5%. Fl-Ewropa kifatt ukoll il-Eurostoxx 50 jiżdied 0.5%, naraw Pariġi ukoll żieda ta' 1%. U d-dex ta' Frankfurt jiżdied 0.3%. Ta' min jgħid li kif aċċennajt int it-tlet indiċi ewlenin fl-Amerika jilħu wkoll livelli rekord dan ukoll wara illi data ta' kif sejra l-andament, l-ekonomija, n-nies li qed ifittxu x-xogħol kollox qed juri fil-pożittiv, ovvjament ukoll kellna il-ftehim, l-ewwel ftehim il-phase 1 bejn il-Ċina u l-Istati Uniti li dak ukoll kien xi ħaġa pożittiva matul din il-ġimgħa iktar stabilità ukoll min-naħa tal-inkwiet l-inqam bejn l-Istati Uniti u l-Iran u allura s-sitwazzjoni min-naħa ekonomika kif ukoll anka min-naħa ġeopolitika qed naraw din il-ġimgħa rajna rġajna iktar stabilità u dan mal-ewwel jiġi rifless fis-swieq illi rajnihom jibqgħu tilgħin. Fil-fatt naħseb ukoll minħabba l-fatt ukoll l-Istati Uniti u ċ-Ċina firmaw rajnihom dil-ġimgħa l-ewwel ftehim tan-negozju bejniethom. Phase 1 rigward trade war li kien hemm x'ġara eżatt? Minkejja li ġi ffermat dal-ftehim, ħafna mit-tariffi baqgħu hemm. Imma iż-żewġ partijiet kemm il-President Donald Trump iddiskriva dal-ftehim illi ħaj jittrasforma in-negozjati il-qudiem
U rajna wkoll iċ-Ċina li tajt illi dan kien win-win, ġifieri it-tnejn ħarġu rebbieħin. Fil-verità iċ-Ċina ikkommettiet ruha illi iżżid l-importazzjoni mill-Amerika b'200 biljun fuq il-figuri li kien hemm fl-2017 u l-issaħħaħ ukoll l-intellectual properties, il-regolamenti tagħhom għax hemmhekk fej Trump dejjem kien l-iktar li jattakkom. Min-naħa l-oħra wkoll illi l-Amerika qablet illi tnaqqas it-tariffi l-ġodda li kienu daħlu imposti fuq il-prodotti Ċiniżi. U għalhekk qed jgħidu li rebħu tnejn biex ngħidu hekk. Din naħseb ukoll rebħa mhux għal daw iż-żewġ pajjiżi imma rebħa wkoll għad-dinja għaliex iktar ma jkun hemm stabilta, infatti l-President Trump qal illi dan ukoll ħajġib iktar paċi fid-dinja. U allura qed joħroġ biex ngħidlek l-unuri kollha anke mal f'din il-ġimgħa partikolari ħabba li għandu l-impeachment, imma wkoll illi dan ħajkun il-punto di partenza minn fejn ħajjitilqu issa għall-fażi li jmiss u qal illi dan allura ħajkun importanti. Wieħed ukoll jara illi kien hemm kritika mill-kamp fl-Amerika fejn ħasbu li ħajkun hemm li ħajċedi iktar. U allura issa rridu naraw fil-verità dan l-impatt jew dan it-tibdil u se jkollu impatt pożittiv. Rajna illi kemm perjodi fej kienu qed jiżdiedu daw it-tariffi bejn iż-żewġ pajjiżi kien hemm ċaqliq negattiv fuq iż-żewġ pajjiżi. Infatti din il-ġimgħa stess iktar kmieni illum ħarġu wkoll il-figuri ta' tkabbir ekonomiku fiċ-Ċina illi rajnihom jaqbżu 6.1% jew 6.1% fl-2000. U 19 fejn dan allura issa huwa livell baxx għaċ-Ċina. Imma ekonomisti u analisti qed jgħidu illi dan minnu fih huwa pożittiv. Iċ-Ċina ilha li tipprova tnaqqas l-aspettattiva illi dawn niftakru tkabbir ekonomiku dejjem kien ikun fuq l-10 fil-mija u allura issa minkejja li qed għandhom ċertu issues, ċertu problemi fl-ekonomija tagħhom, qed jaraw illi dan huwa bażi tajjeb biex ikun hemm iktar stabilità. Nafu li l-gvern hemm il-probabilità illi xorta jibqa' jistimula l-ekonomija iħajjar ukoll il-banek illi jselfu iktar. Imma mhux iżejjed biex l-ekonomija u l-kumpaniji jibqgħu jkabru in-negozju jinvestu f'pajjiżhom imma mbagħad ukoll ikun hemm l-effett pożittiv fuq l-esportazzjoni miċ-Ċina. Rigward Trump kien hemm inqal ukoll kummenta li kienet forsi mossa politika minħabba l-elezzjonijiet presidenzjali li jiġu. Eh, din hija sena, jiġifieri ħafna jsaqsu s-suq fl-Amerika ħajibqa' tiela. L-indikazzjonijiet huma illi hu kif attint dil kien isu qed jilab bejn jew jafas il-Federal Reserve biex ibaxxi rati tal-interess. U dan kellu impatt pożittiv kif qatt statistika ekonomika turi dan ta' pożittiv. Fl-istess ħin, meta ma kinux qed iċedulu jew meta aħna nisperaw li ma kinux qed jiġu influenzati il-Federal Reserve li huwa indipendenti mill-Gvern ċentrali illi ibaxxu rati tal-interessi. Imma ovvjament kieku baqgħet it-tensjoni maċ-Ċina, probabbilment xorta wieħed kien ħajaffettwa l-ieħor. Jekk bdal ftehim issa forsi l-Federal Reserve jgħid ħajkun hawn iktar stabilità. Imma rimma xejiet ġa waqgħhom u hemm ukoll analisti li jgħidu li jew ħajbqgħu hemm jew jista' jkun illi wkoll biex tibqa' tikber l-ekonomija jista' jkun illi baxxu wkoll ir-rati tal-interessi. Fis-sitwazzjoni tal-lum naħseb l-istabilità hija iktar sostenibbli. Imorru sal-lura fuq l-Ewropa, rajna li l-ekonomija Ġermaniża kibret b'lanqas ritmu mis-sena 2013. X'wassal għal dan? Eh, rajna u inna nitkellmu ħafna fuq il-Ġermanja, għalkemm illi il-figuri kif attint li tkabbir fuq sena. Rajna fl-aħħar kwart meljorament mit-tliet xhur ta' qabel. Nafu li l-Ġermanja evitat reċessjoni s-sena l-oħra u wkoll ħafna mill-inkwiet u tħassib li kien hemm kien
Eżattament din it-trade war bejn l-Amerika u ċ-Ċina immissa wkoll rajna din il-ġimgħa żjara mill-Ewropej fl-Amerika biex ukoll isaħħu n-negozjati. Niftakru li Trump ukoll qed ikun ibes u fid-diskors tiegħu anka mal-Ewropa. Nafu wkoll il-bieraħ ukoll rajna illi l-Amerika issa tibda tinnegozja wkoll mar-Renju Unit kien hemm nissuġġerixxa li dawn dal-ftehim jista' jsir bejn tlieta l-Ewropej irrifjutaw mal-ewwel u qalu dinja m'għandux jaqsam xejn aħna l-Ewropa issa r-Renju Unit tinnegozja waħedha. U allura l-impatt negattiv li kellna fil-Ġermanja matul is-sena l-oħra kien ukoll ġej minn da, partikolarment fejn jidħlu l-manifattura tal-karozzi illi nafu wara ż-żewġ dominanzi ekonomiċi llum li għandna bejn iċ-Ċina u l-Amerika, il-Ġermanja il-manifattur tal-karozzi huwa importanti ħafna. U allura iktar ma jkun hawn din l-istabilità u issa rridu naraw vis-à-vis l-Ewropa Trump x'deċiżjonijiet ħajjieħu, ovvjament dan jistimula iktar investiment fil-Ġermanja u jisperaw li iktar ma jkun hawn paċi ekonomika allura il-dem li konna nitkellmu fuqha il-globalizzazzjoni u li kulħadd katina ma' xulxin jista' jkun illi jkun aspett pożittiv anke għall-Ġermanja u anke għall-Ewropa li nafu llum l-Ewropa b'direzzjoni ġdida, President tal-Bank Ċentrali ġdid ukoll, illi naraw illi kulħadd il-partijiet kollha għandna l-ftehim mar-Renju Unit ukoll li jridu jibdew in-negozjati, allura sa kulħadd elezzjoni fl-Amerika. Uffiċjali ġodda fl-Ewropa illi jridu ovvjament jagħtu l-ispinta u juru l-impatt tagħhom u enerġija ġdida, dan kollu nispera li jawgura tajjeb biex ikonna iktar tkabbir ekonomiku matul is-sena li qegħdin fiha u anke fis-snin li ġejjin. Semmejt ir-Renju Unit, Jemond, hemm indikazzjoni li r-rati tal-interessi fir-Renju Unit jistgħu jiċċaqalqu u l-isfel. Għaliex qed jaħsbu hekk l-analisti? Waħda mill-iktar aspetti li dejjem tinfluwenza hija l-inflazzjoni, jiġifieri waħda mill-affarijiet problema kemm fl-Ewropa manka fir-Renju Unit illi għandek li xu l-ħajja ħatola u iktar ma naraw illi għandna l-ixu tal-Ewropa u n-negozjati mar-Renju Unit, għadik jista' jkun illi iktar issa ma jibqadna kmini ħafna. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Unjoni Ewropea tgħid li jsir il-ftehim kollu sa Diċembru huwa diffiċli ħafna. U rajna infatti anke l-isterlina iċċedi. Issa rridu naraw, jekk l-ekonomija mhux se tibqa' tikber jew b'ritmu maġġel, allura jista' jkun illi iva il-Bank of England issa governor ġdid ukoll tkellmu matul il-ġimgħa esponenti illi huma parteċipi fid-deċiżjoni u jidru illi hemm din l-indikazzjoni illi jista' jkun illi iva il-Bank of England inaqqas ir-rati tal-interessi. Kollox jiddependi skont l-ekonomija fejn tkun sejra u anke kifatt l-inflazzjoni titlax, allura hemmhekk ikun hemm iktar fejn jimmanuvraw u anka it-tkabbir ekonomiku huwa żgur fattur importanti li jieħdu meta jiddeċiedu il fejn ħajmxu. Grazzi ħafna Jemond, ser ikonna nagħlqu. Nerġa' nirringrazzja lilek, Suzan, grazzi talli kontu magħna. B'hekk wasalna fi tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek, mnaħati għaj ringrazzjamenti bħal dejjem imorru il-producers tal-programm New Age Media, il-kru tekniku ta' Net Television, l-sponsors tiegħi li huma Meff Hairdressing, Gilda u Skin and Tonic, ma fuq kollox nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna. Nagħmel appuntament magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Inselmilkom.